Il-Parlament approva b'mod unanimu l-emendi fil-liġijiet elettorali l-ġodda li se jidħlu fis-seħħ b'effett immedjat fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali f'Mejju li ġej. L-għan tal-emendi hu li tiddaħħal fis-seħħ sistema ta' qatt ta' voti elettronika fl-elezzjonijiet kollha. Il-Kamra qablet ukoll b'mod unanimu li f'Mejju li ġej qabel jibda l-att tal-voti b'mod elettroniku isir proċess manwali li jassigura l-integrità tas-sistema elettorali. Intant it-tnejn li ġej il-Kummissjoni Elettorali tippubblika r-ritt tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali tal-25 ta' Mejju li ġej. Il-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista Lewis Gatt qal li ftit wara l-pubblikazzjoni tar-ritt il-Kummissjoni Elettorali tippubblika r-Reġistru Elettorali ta' dawk eleġibbli għal vot. Li fih ikun jinkludi persuni li għalqu 16 sal-24 ta' Mejju li ġej. Il-persuni li għamlu tibdil ta' indirizz sas-Sibt li ġej. Dat changes kollha jiġu inklużi f'da reġistru elettorali li għajdu rolling register. Mbagħad fuqu jiġu stampati skont id-dettalji li hawn f'dak ir-rolling register jiġu stampati dokumenti ta' votazzjoni. Appella lil votanti biex jiċċekkjaw li d-dettalji tagħhom qegħdin fuq ir-reġistru u huma korretti. Jekk le, ovvjament imbagħad għandu dritt li jagħmel rikors elettorali. Jagħmel rikors biex jinkludi ismu ġewwa il-reġistru elettorali. Ovvjament aħna Partit Laburista nagħtu assistenza dawn il-persuni li jkollhom bżonn li jagħmlu dan rikors elettorali. Is-Sur Gatt avża li kull min għandu xi diffikultà dwar il-proċess elettorali jikkuntattja lill-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista fuq il-free phone 8007 2257. L-istampar tad-dokumenti tal-vot ser jibda l-ġimgħa d-dieħla u għall-ewwel darba ir-ritratt tal-votanti se jkun bil-kulur fuq id-dokument tal-vot. It-qassim tad-dokumenti tal-votazzjoni ħajkun qed jibda mit-23 ta' April u jibqa' sejjer għal 5 ta' Mejju. Qisu 15 ġurnata fejn tqassim ħajsir mill-Pulizija. Irrid ngħid li d-darba ovvjament ħajkun hemm żewġ dokumenti tal-votazzjoni. Għandek dokumenti tal-votazzjoni għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. U ħajkun hemm dokument tal-votazzjoni għall-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali. Ovvjament bħala kulur ħajkun kemm differenti. Bħal f'kull elezzjoni se jerġgħu jsiru l-arranġamenti għal dawk li jgħixu barra minn Malta sabiex jiġu jeżerċitaw id-dritt tal-vot. Kull min jixtieq juża dan is-servizz għandu jibgħat email fuq flights@partitlaburista.org. Intant in-nominazzjonijiet tal-kandidati kemm tal-Kunsilli Lokali u kemm tal-Parlament Ewropew se jinfetħu bejn is-16 u 22 ta' April li ġej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.